Carmen Abela, l-vittma tal-qtil doppju fil-Marsa aktar kmieni dan ix-xahar, ċemplet lill pulizija biex tirrapporta li u s-sieħeb tagħha Joe Bartolo kienu qed jiġu attakkati mir-raġel li kien wara l-bib. Fl-isfond ta' din it-telefonata beda jinstema' għajjat segwit minn silenzju u wara waqgħet il-linja. Dan ħareġ mix-xhieda li tal-Ispettur Kertzara mill-iskwadra tal-omiċidju hekk kif dalgħodu bdiet tinstema' l-kompilazzjoni fil-konfront ta' Faisal Idrisu ta' 34 sena mill-Ghana li jinsab mixti bil-qtil doppju ta' Bartolo u Abela frazzet fil-Marsa. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Zara qal li meta nstab il-katavru tal-vittma hi kienet qed timblokka l-bib u kellha l-mobile f'idejha. L-Ispettur Zara kompla jixed lieħu Carmen Abela qal li sa xahar qabel uħtu kienet gergret miegħu li xi nies li kienu qed jgħixu magħha ma kinux qed iħallsu l-kera u żied jgħid li dakinhar tal-każ Carmen kienet ċemplet lill-oħta biex tmur fuq il-post fil-Marsa għax kien hemm raġel li qed jaggredihom u spjega li d-delitt seħħ fit-triq it-tiġrija fil-Marsa fejn raw lill-akkużat b'ħadida kbira f'idu, bolt cutter u qisha tnalja kbira u raġel ieħor li kienet jipprova joħodlu l-ħadida minn idu u kompla jixed li l-pulizija kienu raw li r-raġel bil-ħadida f'idu kienet jaqbeż grada fil-viċin filwaqt li raġel ieħor kien qiegħed bil-qiegħda fuq il-bankina. Surġent mill-Lassa tal-Ħamrud ġiet informata li l-persuna bil-ħadida f'idejh kien aggredixxa żewġ persuni. Is-surġent daħlet fir-razziet fejn sabet żewġ persuni bla ħajja. Hawn ir-raġel kien ġie arrestat minkejja li baqa' joffri reżistenza fejn anke kellu jintuża t-taser gun u kompli jixed li minn barra żewġ vittmi innota żewġ persuni oħrajn, mara u raġel Niġerjani li allegaw li ġew aggrediti mill-akkużat. Fuq il-pedana tax-xhieda l-Ispettur Zara qal li l-għada tal-inċident Faisal ġie rilaxxat mill-isptar minħabba li kien jagħtem għall-osservazzjoni u ġie eskortat għall-lokab tal-pulizija. L-Ispettur xedt li għall-ewwel l-akkużat ma kkoperax minħabba li kien hemm kwistjoni dwar kif se jikkomunikaw miegħu minħabba l-lingwa. Mal-wassa tal-avukat tiegħu fid-depow l-akkużat beda jinstabat mal-art u kawżat hekk ma ġiex interrogat. L-Ispettur kompla iżda li l-akkużat kellu jitrassaq il-qorti għax kien se jiskadilu l-perjodu ta' 48 siegħa. Wara x-xhieda tal-Ispettur xjed id-deputat reġistratur tal-qorti li ppreżentat il-proċess verbali tal-inkjesta maġisterjali. Il-każ se jkompli jinstema' għada.